Matul il-jum inħarġu 74 taħrika għal sewwieqa li kienu qed isuqu b'veloċità akbar minn dik permessa bil-liġi. Il-Pulizija mis-sezzjoni ta' traffiku flimkien ma' dawk mir-Rapid Intervention Unit u dawk tal-Special Intervention Unit flimkien ukoll ma' uffiċjali minn Transport Malta waqfu lil dawn is-sewwieqa f'diversi żoni madwar Malta. Fost dawk imwaqfa kien hemm 30 sewwieq fil-bypass tal-Mellieħa, 3 fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar, 10 fit-triq ta' Kennedy Grove u 31 fit-triq il-Kosta. Inħarġu wkoll 8 taħrikiet oħra minħabba l-ksur tar-regolamenti ta' traffiku li jinkludu sewqan mingħajr ċintorin tas-sigurtà, vetturi bit-tinted glass u vetturi mingħajr numru ta' reġistrazzjoni. Il-Pulizija reġgħu appellaw għal aktar prudenza fis-sewqan speċjalment f'jiem ta' festa meta ħafna mit-toroq ikunu battala mit-traffiku. U mafżaw li dawn ispezzjonijiet se jibqgħu jsiru waqt li l-Pulizija qed tkompli twettaq ix-xogħol tagħha ta' nfurzar brabta mal-COVID-19.